Antonella Bella jsalmilkom u jagħtikom merħba 93 programm mis-sensiela botta u risposta l-ġimgħa l-oħra. Sfortunatament ma konniex magħkom minħabba problemi ta' saħħa min-naħa tiegħi wkoll, imma llum live and running program ieħor mimli daqs spajda għandna siegħa u nofs fejn nistednukom tkunu magħna se niddiskutu diversi temi, diġà qed taraw l-ewwel pakkett ta' mistednin, imma qabel xejn ukoll infakurkom l-ewwel nett li qegħdin live. U t-tini ħaġa wkoll infakrulkom li kull min jixtieq jintervjeni għal programm tal-lejla jista' jagħmel dan ukoll billi jgħaddi l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni li għandna marbuta ma' dan il-programm. Mela, għas-soltu nibdew billi naraw naqx temi se jkollna l-lejla għaldaqstant il-linja fidejn sertana Martina Filletti ħalli tgħidilna ftit ukoll kienu huma t-temi prinċipali li se niddiskutu waqt il-programm botta u risposta tal-lejla. Martina, fidejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu 3 timijiet fil-quċċata tal-kampjonat Premier, Sliema Wanderers u Milan, 2 timijiet fi kriżi. L-isfida Scudetto tintemm fi draw. Mela, grazzi għalmek il-Martina tal-li ukoll tatna il-feedback tagħna għal dawk li huma t-temi prinċipali tal-programm. Qabel fejn nistieden ukoll anzi nsellem lill-membri ta' tim ta' botta u risposta li huma Joseph Magri u Karl Parnis. Joseph Karl, nsellmilkom qabel xejn. Buonasera, nsellmek Antonello, nsellem il-kontrazzjoni tagħna l-ħabib tiegħi għal setat. Żewġ mistednin li għandna l-lejla il-nisbu. Jien mhux ħabib tiegħu, jien ħabib tiegħu. Naħdu maħdur xi seri. Naħdu ċerti. Mela, żewġ tuċuħi li żgur għandhom bżonn tebda introduzzjoni fejn jidħol il-futbol lokali li se jkunu l-ewwel setta mistednin li ser ikollna il-lejla magħna. Mela biex nagħtu naqra ħarsa lejn il-tema prinċipali ndiskutu f'din l-ewwel parti tal-programm il-riżultati tal-kampjonat Premier li kellna fit-tmiem il-ġimgħa fejn kelluna wkoll tal-grafika naraw ir-riżultati li kellna Balzan 1 Melita 1 Birkirkara 2 Hibernians xejn Floriana 2 Mosta 2 Hamburg Spartans xejn Gżira United 1 National Lions 1 Zabbar St. Patrick 1 Sliema Wanderers xejn Marsa Klok 1. Il-klassifika wara l-24 ġurnata qed taqra Birkirkara Floriana u Marsa Xlok 15 Hamburg 14 Hibernians 12 Gżira United 11 Zabbar St. Patrick u Mosta 10 Sliema Wanderers u Melita 9 Balzan 8 National Lions 7. Mela, fil-każ ta' Konrad, merħba lura fil-każ ta' Alfred, merħba fil-Kamra Sportiva. Grazzi tal-lejla naqattu magħna. Taqt li forsi nieħu naqra kummenti ġenerali min-naħa sew tagħkom kif ukoll ta' Joseph u Karl fuq il-riżultati li kellna fil ġimgħa qabel ma nibdew nidħlu fit-temi prinċipali. Konrad, ibda inti. Moment. Ħaġa nsellem li dak il-bib tiegħi li hawn fuq il-tani nisliet jadawna. Kumment li bdejt il-bira jekk tara klassifika, it-timijiet suppost massimu setgħu ġabru 24 punt f'din il-fażi wara 8 blogit. Hija qed tara kampjonat ta' mhux min jiġi iktar il qudiem imma min jitlef l-inqas punti. Għax it-timijiet ta' fuq qegħdin 15 punt mill-24 li possibbli setgħu jiġbru. Mhux normali naraw, normali naraw ta' fuq jiżdu quddiem jitilfu ftit li xejn punti. U forsi dak juri li tisfel resqu ħafna lejn ta' fuq. Ġifieri laqgħat jikkompat ħafna iktar id-distak bejn ta' fuq u tisfel. Jista' jkun il-format ta' kampjonat, forsi hemm ċertu timijiet li daħlu l-aħjar li jistgħu joffru għall-fażi li ġejja li tkun kruċjali. U jista' jkun forsi hemm ċertu konsistenza minn ċertu timijiet li tarhom logħba tajjeb ħafna u ta' wara ma tarafx li qed tara l-istess tim.
Però wara dak kollu li qed quddiem għandna 3 punti ta' warajhom qegħdin viċin ħafna jiġifieri qed naraw taqtija interessanti. Alfred, Nselmilkom, bażikament jiena naħseb illi dan il-format qed jieħu naħseb il-frott tar-raġuni għal xi sar illi se ħajkun hemm entużjażmu u emozzjoni naħseb li lna ma naraw ħafna kemm ilna naraw insegwu l-futbol. Billi il-klassifikaturi jiena fl-opinjoni tiegħi ma narax illi hemm l-ekwilibrju biss, imma hemm l-inkonsistenza. L-inkonsistenza rraġuni li ma kellniex tim li rebaħ 3 logħbiet infila. Żewġ logħbiet iva, imma 3 logħbiet le. U dinha ta' min jaħseb huwa Kirkara jabbu żewġ logħbiet infila issa, in-Naxxar żewġ logħbiet infila u jidher li ma sarx logħba. L-ebda tim il-Florjana rebħu 5 ġimgħat ilu żewġ logħbiet infila. Jiġifieri il-Ħamrun l-istess ilhom ma jirbħu żewġ logħbiet infila. Għaliex qed nara inkonsistenza issa. Il-inkonsistenza tamalga magħha wkoll ma li qal Konrad dak l-ewwel. Għaliex jista' jkun l-inkonsistenza mhija xejn inkonsistenza, imma hija illi m'hemm l-ebda tim li jista' jixri b'tim ieħor. Naħseb illi hemm ħafna timijiet illi qegħdin viċin xulxin. Xorta f'dawn naħseb illi ir-raġuni l-argumenti iħallu għall-aħħar ma tantx ireġi Konrad għar-raġuni illi issa l-aħħar sa 3 logħbiet oħra irridu jiġi deċiżi. L-ewwel 6 u t-tieni 6. Jiġifieri ma naħsibx illi Ejja ma tispiċċa it-tieni, it-tielet jew ir-raba'. Ħajbdew minn u tispiċċa s-seba' iddejt inti naħseb u. le, is-seba' mhix problema. Exactly. Seba' problema. Dak qed ngħid. Kumment żgħir, jiena sorta għadni diżappuntat b'tendenzi. Ħanejdlek. Anzi, diżappuntat ħafna iktar mill-ħodd ikun fis-sena. Nitkellmu fuq la-tendenza, ħanejdlek. Laqatni kumment ta' ġimgħa l-oħra ta' Jesmond qabel li qal jekk ħanqogħdu nevalwaw il-livell tal-futbol Malti fuq la-tendenzi, allura iċ-Ċina hom jieħdu fil-World Cup. Ħanejdlek Konrad. Ma naqbilx ma dak il-punt. Ħanejdlek. Fiċ-Ċina fil-fatt minn xejn fl-Olympic Games saru jiġu l-ewwel. Ħanejdlek. Ġifieri L-tendenzi aħna irridu naraw il-persentaġġ tal-pajjiż issa. Ejja ħansemmu żewġ pajjiżi kbar. Kirkara illi jiena naf eżatt. Fil-Kirkara u ħamru. Kbira, fil-ground żgħir u ma kienx ħilli. L-ħila di. Problema kbira. Mhux għalija ħadd. Mela fil-Kirkara 30,000 ruħ reġistrati. X'tippretendi isma' Milan x'għandna noqogħdu nqabblu. L-tendenzi tagħna mal-lig Ingliż, Lig Italjan, Lig Spanjol, Milan. Kemm il-miljoner? Għax qasna, onestament qasna. Ġifieri irridu noqogħdu attenti fuq l-tendenzi. Ismani. L-tendenzi jiena ma tagħmilix l-ebda differenza. U ħanejdlek għal xiex. Għaliex dal-pajjiż ara ma taħsibx li m'hawnx interess. L-interess għall-futbol Malti huwa enormi. Il-parteċipazzjoni mhijiex u hemm differenza kbira. Il-programm li noqgħdu tasrittifa li tkun fih inti u li tkun fih jien, aħna nafu li konna elu li mhux aħna li sejraħ Interess kbir. imma Dik il-problema li hemm interess kbir fil-futbol Malti. Qed tarawhom lejn Antonello,
Muħaddi formal. L-ewwel dak qabel nibda nerġa' ngħid kondolenzi għal ħabib tiegħek għal ta' tfajt li fl-isptar ċimgħu referenza ta' ma' tiegħu nerġa' nibda kondolenzi lill familjari. Ragazzi, Jiena nixtieq ngħid ħaġa tissemma ħafna l-attendenza. Ovvjament kien eżami qed tfodsulhom. Le, ma tissekondi, l-attendenza forsi kollha qed jgħid li ma tkun hemm attendenza sewwa. Però jiena ħanejt ħaġa sa jista' jkun mhux qed ngħid, mhux qed ikun hemm. tkun hemm attendenza, all right, meta tkun hemm attendenza. U jiena għandi interess fil-futbol Malti, issa kemm jiena nifhom parti kif jabħakat mill-Kumitat tal-Rapper, jiena mserta li sejr klobb ta' Premier, u mruħ il-ħajt tiegħi illi involut ukoll fi skwadra kbira fil-Premier, għamel min involut, għal din id-domanda x'perħanżil semmejtu intom, tkun hemm attendenza. Però jista' jkun raġuni hija din kontra għal xiex. Biex il-futbol Malti dar issib plejers barrani milli tal-klabb jilgħu tal-gremjenti waħda jiena ħansemmi is-sena l-oħra, issa 20 ta' April tal-2024, nara il-final tal-minor section A Centenary talent Malti. Pal-Maltin. Allura jien nistaqsi li intom kollha kemm intom ilkom attivi fil-futbol minni. Sinni tasal il-qabża speċjalment il-klabb ta' section A Bed bil-Kirka l-Ħamru kif spjeda. X'in jaslu biex jagħmlu l-qabża mill-minors tal-Premier. Il-Maltin qegħdin jitilfu l-interess jew għax inkella l-klabbs jippreferu barrani minn Malti. Biex onestament, kull jippreferi jara ferti jew jilgħab jmur Jintilef qabel l-interess. Ikun hemm 3-4 barranin. Interess. Titilfu players qabel il-minors. Jekk irrid Titilfu nitkellem players bejn 15 u 17. jekk irridu nitkellmu fuq l-interess tal-klabb seniors. Jiena naħseb di tal-barranin ma naqbel qatt mal-prinċipju li mal-argument li kemm il-barranin għaliex jiena fl-opinjoni tiegħi jiena qbel ħames nedilu kontra l-barranin illum jinfaqu il-barranin dement li jkun ta' livell. Dement li jkun ta' livell. Għaliex jien irrid nara klabb Malti wieħed nejn tlieta u għaliex mhux erba' illi jaslu wara r-raba' round tal-UEFA Conference League. Huwa il-filma tiegħi nixtieq li qabel ma nieqaf nieħu nifs forsi jirnexxieli nara klabb wieħed minn hemm. U biex isir hekk irid ikollna fors l-element ta' barrani fil-event. It's number one. Jiena nemmen ukoll li plejer Malti jekk kienu tajjeb, mela jekk plejer Malti il-bieraħ u nerġa' nsemmih ħalli ma noqgħodx insemmi ħafna plejers, semmejt il-Bjorn Christensen jiena. Jiena naħseb illi Bjorn Christensen li jiena nafu ta' meta kellu 12 sena x'kien jimmilita ħafna man-neputi tiegħi. Ma kien ikun dejjem flimkien, allura segwejtu meta kien żgħir. U t-rapport żewġ kliem differenti. Sa dak iż-żmien ma kien ħadd għaliex hu rrid jilgħab man-nazzjonal, issa meta inti ħadd tilgħab man-nazzjonal sewwa x'livella kontra min ħadd tilgħab. Hemm bżonn ngħidilkom mhux ma' min ħadd tilgħab, kontra min ħadd tilgħab. Livell sef. Allura inti tippretendi li tilgħab man-nazzjonal oppostok minn dawk minn barranin m'intix kapaċi tieħdu, mela allura l-livell tiegħek mhuwiex tajjeb. Mela l-argument jaqa' li plejer Malti jekk kienu tajjeb għal-livell li nixtiequ aħna jħajjilha. Dik number one. Meta beda jilgħab Bjorn Christensen kemm kien hemm barranin Fred? Iwa, ma għadu għat jilgħab issa. Le, ejdu kemm kien hemm barranin. Kien hemm ħamsa. Mela kemm kien hemm barranin Fred? Wieħed, nej, X'inhu? tlieta, kemm kien Tlieta. hemm barranin? U tlieta kienu jiswu daqs 8 tal-lum. Tajbin, u kien ikun tajbin. Daqs 8 tal-lum. Dik il-problema. Li il-barranin ma jkunux ta' livell, da dik il-punt rajna. Semmi l-barranin wieħed li kellu option jilgħab Enemic fl-Ewropa u għażel jilgħab Malta. Wieħed, semmi. Għax ma tagħmilx hekk. Semmi wieħed. Mela jiġu għaw l-astisor. Le.
Jiena Verità? iktar ngħidlek qabel kienu. Però nsibu clubs li mhux kollha jilagħbu minn barranin, insibu Le, le. clubs Le, le, il-Mosta, per eżempju, il-Ħamrun fil-fazi ta' qabel Gibbs. Gibbs tal-ġuniores. Hemm timmijiet. Però biex nara, ċkien li oħra, mhux xara. Ara. Jekk Kważi li dara, jekk sa mmorru parixxu. jekk sa mmorru fuq il-barranin, Le, mhux il-barran is-suġġett. jiena favur il-barrani tal-livell. Dik hija importanti ħafna. Ma jistax ikun ikollna barrani illi biex ġibna barrani biex ikollna 12 jew 13 one on the book. Kif tiskapula il-regolament. Ejja ħalli nwarbu dik għax ħanejt xi ħaġa importanti illi jekk intom ukoll. Forsi dik in-naqra interess nieqes narah jiena illi aħna immilitajna u konna tħajjifimni meta konna nilagħbu. Jien meta kont nilagħab ma' bikkiet tara kont immur nitrenja il-ground, però il-logħba ta' under 14, under 16 minors immorru nbidlu il-gażin, il-clubhouse, il-gażin. Semmili kemm il-gażin għadu jeżisti ta' li jintuża u jidħlu l-players fih. Le, xi għandna clubhouses, għandna l-grounds, għandna il-dressing rooms tal-grounds, daqshekk. Jiena naħseb l-interess tar-raħal, se meta ngħidu raħal, kull qed insemmiha l kulħadd mhux belt bil-kirkara għax jgħidu raħal u għadu raħal, ħazzabuċi huwa belt. Intilef, u intilef minħabba għandkom raġun, però fil-logħba tal-futbol ma tagħmilx sens fl-opinjoni tiegħi li ngħiduha tal-barranin. Ma fuq din l-argument tal-interess tan-nies tar-raħal, iva, għaliex ma ċemm it-tifel ta' ġuża taħdejna qed jilgħab, forsi, jew m'hemmx il-fija toħti jew Suppost it-tifel ġuża taħdejna, ir-replejsja barrani tal-livell li jiġbed, kollu ta' nies jaraw jilgħab. Plus, Fuqhom din huwa tal-Floriela jekk jogħġobkom. Nitkellmu ma tinkobu fuq l-item ieħor li għandna fuq l-aġenda. Anke tuħabit, ix-xogħol fil-Parlament plus illi xi ħaġa illi tinkwetani jiena ħafna jiena fl-opinjoni tiegħi illi dal-pajjiż ma jaffordjax illi naf illi instemet anke l-kelma tiegħi erba' logħbiet diretti fir-rispett kollu. Toqgħodux tiġu tgħiduli għaliex għax jiena naf li hawn l-interess u l-interess ikun jarawha. Eluf ta' nies. Volja mhux kont qed il-format, Fred, biex ngħidu kollox. Avolja ftit huma dawk li fehmu l-format attwali. Ma fehmux. Għaxin xfajt prova nfihem, u nkun qiegħed fit-triq u nfihem, ma fehmux, għal-raġuni. Rispett kollu lejn kulħadd li ma jridx jifhmu. Għax jiena Wara biex miegħek Alfred. Wara biex miegħek. Jiena kull rappreżentanti tal-klabb. Kull ċart li rajt rappreżentanti tal-klabb u kienu fil-programm tal-awkoll. Niddiskutu l-format qablu bejnietom, biex minn il-fota li laqas meta xħajtli. Mela, Karl, kumment minn għandek. Għammittu, għax rajtu jien. Sklabs differenti, argumentaw x'ħaj jiġri. dik il-problema. Ma daw votaw għalih, għadlet. Daw votaw għalih. Min għamil il-formal, jew ta' min vota Le, tamrin kellu jfiem il-format. Mela, biex tagħmel kumment minn għand Karl. Mela, aħna qegħdin ħamsa minn nies hawnhekk. Iskom l-erba', ma fux ħajġri kollox fil-blok kollu. Meta kelli dubju saqsejt domandi fuq situazzjonijiet partikolari, kien hemm min qal li ma tridx risposta.
Saqsini u ngħidlek. Ngħidlek għalfejn. Saqsini u ngħidlek. Ħanejlek dan it-tip ta' formular. Mela, kumment minn għadżbara ma jidħol kajlek joġobkom. Kombinazzjoni. Għansamilek, kif spittat l-ewwel fażi. Naf li hemm tim nisoqgħod nidħol fiha, hemm timijiet li jiġri ma jistgħu jgħu qatt. 100%. Il-Purjana u bil Le, kien hemm iktar timijiet. Kien hemm iktar timijiet. Le, il-Purjana u Kien hemm bil iktar timijiet. Ma jistax Iktar ikun. timijiet. Is-sliema li ġew it-tielet. Is-sliema li ġew it-tielet jistgħu posthom it-tielet post għax ma jġibux punti biżejjed u jiġu qabel Ngħidlek Fred, inti qed tgħid li nispjega. Sejt nisoħra li nispjega oħra. Dik li xjum li min għamel il-format kellu jagħmel press conference, kampanja u jfiem kull sitwazzjoni li x'seta jiġri jew x'jista' jiġri. Dik ma saritx. U jiena saqsejta direttament fuq il-programm u kienu qalu li f'jannar ħilġib bis-saħħa nispjegaw il-format. Imma ma laqas dik ma ġrat. Naf inti li ma ġrat ċaltret. għamluha darba. Mela, Karl, Darba għalejlek. Meta tellajna Darba Alright, mela għamluha darba waslu ċertu nies li jsolvu il-programm. So mhux kulħadd jagħmel il-programm fuq il-futbol nagħti. Ġifieri ħalli programm nazzjonali kien, Ejja, naf, imma bħala kes ma kienx hemm tan-nazzjonali biss, kien hemm il-programmi kollha barra ċertu programmi. Ġifieri ejja nkunu ejja ngħidu kollox. mela, Karl, kumment minn għandek joġbok, Alfred. Kien affarijiet nsemmi. Mela, Segwejt. Imma kien kellu jena ċans fil-film, kien hemm ma kellux ċans. Senior, ma importax, Karl Parnis. ċena ma' opinjoni tiegħek u laqas opinjoni tiegħek. Karl Parnis. Ara jien nemmen ħafna fid-dialogu u biex dialogu jseħħ. Hemm bżonn li wieħed jitkellem u li ieħor jisma' jifhem u mbagħad jitkellem dak qatt. Mela, ħankun dirett u ħankun kanun. Kif ma qbilx li Edi Fenekadami jisir President ta' Malta minn Prim-Ministru, ma naqbilx li Joseph Muscat li kien fil-politika u daħal fil-futbol. Issa, jekk il-format ħajkun bir-rispett kollu lejn kulħadd tajjeb u ħajħalli l-effetti tajbin, ħajkun hawn mhux seqbel fuqu, imma ma rridx nidħol minn fuq dak il-lar. Imma dal-pajjiż qalbi tiegħi huwa misħud. Bħalma jgħid l-istess injuranza li taqbel għax għamlu Joseph Muscat ukoll, ta' ġifieri. Għalhekk qed ngħidlek hekk. Dal-pajjiż jiddispjaċini f'dan il-lat huwa misħud. Jiena ma Issa, ħa nitkellem jien. Lejja ma ħaritħux fiha dik. Tajjeb, Karl. Karl, kompli. Jiena ħanejt di. Jien bniedem imrobbi ma' missieri Konrad Jistreċedda, missieri għamel 40 sena fil-Kumitat tal-Ħibs. Rajt il-missieri jikbi meta mit-Tony Bezzina laqas meta mietet ommu ma rajtu jikbi hekk, għax missieri dejjem hemmhekk kien Konrad qed narah qed jagħti sinjali b'rasu u jagħmlu konflitt. Ġifieri, mela, jiena rajt il-evoluzzjoni fin-negattiv tal-futbol Malti, f'liema sens. Fis-sens li jaħa nibdew minn hawn, il-Malti meta ħajmur għall-ground. Nieħu minni mit-tim tiegħi tal-Ħibs. Meta konna nkunu ħanaqgħu u Konrad jiftakru dak iż-żmien, konna nkunu 20-25 u lest li nagħmel lista nsimlek in-nies. U dan qed nitkellem fuq in-nies raħ ġdid. Meta ir-raħal ikunu hemm fuq, is-sajt nimlewa. Dik hija realtà tal-futbol Malti. Nies li jtellawlek in-nies il-ground, għandek il-belt, il-ħamrun iktar mill-ħibs, meta jkunu hemm, bil-kirkara, u għandek, bil-rispett kollu. Kien hemm żminijiet fejn kien hemm ċerti timijiet, jekk kienu jaqdu 3 tużżani, naqblu jew ma naqblux. Għax isu il-poplu Malti ifittex li jmur il-ground għal dak il-briju li jkun hemm meta it-tim tiegħu jkun qiegħed hemm fuq. U din jekk tridu nistgħu nibdew nagħmlu għalhekk wara. Jiena li nsegwi il-ballum minn mindu kont tifel, nemmen għalkemm dispjaċir ngħid jinbidel kemm ħajinbidel il-format il-kampjonat Malti għandu ma tsamonqu
kulħadd jibda jbassar minn ħajħollik u minn le għandu stigma kemm reali jew kemm fittizja mhux ħadħol dak il-kompitu imma in-nies jgħidlek jinħammurna mill-ground. Ġifieri din realtà, jien taf x'ninkwieta li bniedem bħali, orrajt għandi tifel. Jixtieq isir professjonista. Jien u ommu nagħmlu kull sagrifiċċju possibbli. Insifruh barra, imur lob barra training. Jekk vera tħodkom għal-qalbkom il-futbol Malti, kull minnu involut. Nibdew ħaġa nagħmluha flimkien għall-interess tal-poplu. Ejjew nerġgħu niġu bit-tliet barranin. Lemmu saħallat il-barranin li kellna l-ħibs fi żmien George Lawrence u tafx qed ngħidilkom u George Lawrence. Lawrence Zakkaw u Doherty. Għadhom jimsejħu sal-lum. Zakkaw. Anzi, diġà qegħdin kontra l-liġi Ewropea li ma nistgħux nikfuhom. Dik tinbidel ukoll. Qegħdin tgħidu xi ħaġa li ma tistax. Dik il-problema. Skont il-liġi Ewropea jista' non komunitarju jilba problem. Ġifieri għajn iċċaraw. Segwu tlieta, mela minn Barrani fu. Però bekk players ta' kwalità li lesti jiġilabu l-futbol Malti Ewropej mhux ħadribu biżżejjed. Mhux parku. Huwa waħdu pass il-qudiem. Mela, biex it-tvenja. Isma'. Kriċans jek joġobkom. ċans il-klar. Nisam, un għamilna messaċ nar, un għamilna il-kontlu. Kopni. Jina forse intimek il-notajtu ta' fal-fejkħal, biex jistajtilkom għal-konerru fejħal niġi. Il-tifel Malti, kem etna tuħlok. Eħu ħafna ġenituri qed jagħmlu sagrifiċċji kbar biex imbagħad inġib ir-rispett kollu kif għamlu. Mela ħanejdilek kemm huma naqbix u faslu l-lata di ta' ħafna barrani. Is-Sirens, barrajt, ġabu 13 barrani fejn spiċċaw. Għalfejn maħniex nagħtuh ċans tifel Malti. Ejja li bħal m'għandna ċerti derogi, għalfejn ma nagħmluhomx fuq il-futbol ukoll. Għax ma jaqbillhomx. ċerti nies qegħdin ta' għalfejn qegħdin fil-futbol biex jaffrankaw it-taxxi. Dik hija r-realtà. U jsabu ċerti presidenti. Punt żgħar li għala l-flet li m'għandniex imorru pass lura, naqbel li sa m'għandniex immorru lura. Li jiena li għandi nara li jekk qed ninvestu tant flus fil-barranin, irrid bil-fors ninvesti tant flus fin-nursery biex ras il-lafuna li qed tal-players Maltin in the next 5 to 10 years nerġgħu nimlowha. U ma jkun bżonn noqogħdu mmorru. U ma kif qed tindalfret ikun hemm plejer Malti tajjeb, jiela plej ma ġibux barrani, jgħalek għal tliet erba' kull tim. Però kif bir-rata li sejrin qed tidilfu ħafna taf huwa l-kull tajjeb kien qed tidilfu ħafna. Meta sitt ma 15 sena. Malti, kif jara il-barrani jieħdu over ċertu klab. Jagħmel hekk bil-pers. U toldi rispett, sa bħalis sa m'għandu fil-tifel kard. 10 snin, tifel ta' kard għandu 10 snin, sissa forsi għadu ma femx. Daqshekk, għax jgħid forsi jafna ma nagħmlu ċertu press bħal Mbappé bħal Antippi jkun pressjoni minn Katar, li ngħidulkom il-verità kif inhi, u jgħid ma jiena nixtieq insir hawn Malta bil-futbol hekk kif hu hekk. 6-7 snin oħra, x'in it-tifel kard forsi jikber iktar jemmatura u jidħal ħanqgħu se hemm din ir-rada. Talent Malti ikun ħajinqatel. Allora d-domanda tiegħi hija waħda. Nurseries għalfejn qegħdin jinvestu fit-tfal. U bir-rispett kollu, hawn Malta u żejjed nurseries, kellek tara ċerti nurseries, u rispett. Malta għandhom ikunu, għamlu 10 nurseries. Għumna. Il-ħibs, orajt, kellem fuq il-ħibs, it-tifel tiegħi, under 11. Għax għandhom skwadra tajba. Għax insibu ma minn nagħmlu friendly. Il-UTFA. Di, bir-rispett kollu. Għalfejn meħdu ħsieb u jagħmlu li. Bejn tfal. Il-differenza hi u ma rridx anzi nirrispetta il-Karl l-lum siret titkellem jew l-ewwel darba li nirrispetta l-opinjoni tiegħu, però ma tistax titkellem fuq deal jew fuq futur ta' futbol jew whatever regolamenti fuq
xixtieq. Mill-lenti ta' ġenitur. Ġifieri dina m'għandux għalfejn. Inti ġenitur, inti nifhmek u sew qed tgħid u kif għand it-tifel jitkellem bħalek, però biex jew tgħid x'hemm bżonn isir. Ma naħsibx li hija ideali illi Il-min inħalli allura jaddatta. għandek isma' irid ikollok il-fiduċja f'min imexxi l-futbol. Issa jekk inti m'għandekx fiduċja lanqas f'min imexxi l-futbol dik hija problema, jista' jkun il-problema hija tiegħek jew jista' jkun il-problema ta' min imexxi l-futbol. Jien għandi l-idejat tiegħi, għandi il-prinċipji tiegħi u naħseb illi meta inti tkun qed titkellem fuq xi ħaġa bħala ġenitur, ma naħsibx illi tkun tista' tkun biased iktar milli tista' tkun. Ġifieri m'għandekx tort. Ġenitur. Jew supporter jiena. Jien Isma' nkellmek. Jiena għalhekk ngħid għandna nirrispettaw min jieħu d-deċiżjonijiet, għandna nirrispettaw lis-supporter. Ma jfissirx imma lis-supporters jiddetta x'irid isir, għax is-supporter għandu rwol tiegħu. Ħanejlek xi ħaġa. F'kull mela jien għandna noħroġ il-flus nikmanda jien. Laqqas ta' għax il-presidenti ma jikmandawx huma ta' b'rispett kollu lejk ta' le aħna jien għandi fiduċja le jien għandi fiduċja assoluta min imexxi l-association. L-MPL hija entità tal-association. 50-50 l-MPL ma jistgħux jaqblu jiddeċiedu xi ħaġa illum jekk mhux bil-go ahead u bil-barka tal-association. U hemm punti li m'hemmx qbil bejniethom, imma jridu jersqu biex xulxin. Imma ma jista' ħadd jiddetta. Ġifieri noqogħdu attenti ħallik mill-President. Il-Presidenti illi huma l-MPL. All right? Ma jiddettawx laqqas ta' naħdija minn moħħok. Jien għandi fiduċja assoluta f'min imexxi il-futbol Malti, jiena u ngħidha pubblikament ma niddejjaqx ngħidha, ma jfissirx li naqbel kollox. Anzi, nikkritika meta ma naqbilx. Imma ma nistax nitkellem jiena. Mela jiena ħanejda jien għandi n-naputi tiegħi jilgħab mal-belt. Jien nista' mmur nanalizza l-belt u nikkritika il-coach tal-belt jew l-striker tal-belt. Għala, għaxa ma nistax nagħmilha u ma nitkellimx fejn jkun hemm it-tifel, ma nitkellem qatt. U daqshekk ieħor nista' nieħu deċiżjonijiet jew niddetta x'jista' jsir meta jien għandi għax inti tkun qed ħares biss lejn it-tifel tiegħek u m'għandekx tort x'inti ġenitur. Imma isma' il-futbol mhux it-tifel tiegħek biss u fimni biex qed nkun personali. Le, qed nitkellmu aħna. Personali. Qed nitkellmu ma tistax tieħu deċiżjonijiet u semmi biss l-individwu għadu naqra attenti għax tkun perikolusa. Mela. Issa dal-aħħar trajna ma tista' tgħid xejn tal-pajjiż, ġifieri xejn ma tista' tkun for granted. Tista' tgħid għax jien ngħid li Għax malajr jieħdu għalihom in-nies. Tista' tgħid jiena l-bieraħ kritikajt xi ħaġa u llum kelli telef tismani, tista' tgħid u ma niddejjaqx ngħid l-darba qiegħed fis-sewwa ngħid li nħoss mhux li rrid. La-darba qiegħed fis-sewwa ngħid li nħoss. Mela le, u żgur li nistgħu ngħidu li rridu. Mela le, l-importanti li qiegħed fis-sewwa. Dik l-importanti. Mela, fadal 10 minuti, forsi nerġu marru l-għura teknoloġija kena fuq il-kampjonat u r-riżultati ta' tmim il-ġimgħa. Mela, Konrad, ma sax lok, qed ikomplu jissorprendu. Issa qed għadhom l-ewwel u ġimgħa d-dieħla missomma bil-Kirkara. Taħseb li minn dak li qed naraw tim ta' potenza jista' jispida għal tal-onuri? Jista' għandu potenza biex jibqa' mal-aħħar erba' u forsi jidħol għal playoff. Il-fatt li ma sax lok bil-fażi li huwa għaddejjin minnha u ħarġu minnha u waslu fejn waslu jurik li dan it-tim għandu self-belief
hemm ċertu tranquillità, naqtaw qalbhom minn xejn u illum jemmnu li jistgħu jagħmluha. Il-fażi ħażina li kellhom fil-bidu jiena naħseb pjuttost kienet għax laqbu fl-Ewropa tajbin ħafna nqalu fl-aħħar minuta nisel Fadret inqalu gol let it-time. Ejja, U mbagħad kellhom Gol fata tliet ġimgħat. u gol eżatt. Eżatt, qishom tilfu naqra l-intensità u mbagħad bdew il-kampjonat meta kienu ġa tilfu qisu l-preparazzjoni. Eżatt. Però l-iskwadra hemm kienet mibnija tajjeb il-bażi tagħha kienet potenza il-tokkja u rnexxielu jdawwar self-belief tat-tim u tal-players individwali kollu qed naraw qed jipproduċu dan il-futbol. Ma naħsibx li tkun biex nikkorreġik biss sa kompli l-ewwel il-raba' post mhuwiex biżejjed għall-playoff, l-ewwel u t-tieni bil-forsa għall-playoff. le, ma jaf ikun hemm erba' timijiet. Frans li jkunu t-tieni post ma tkun diffiċli għalihom għax inkella għax jidħlu sliema bil-punti iktar, ma whatever. Però s-sarbillok, ma s-xlok. Ġifiri ħajra bul-loba, tal-ewwel ma tal-ewwel. Ifimni, qegħdin l-ewwel. Ma tfadal ħabta xi tqal, tfadal isma' konfront tim. Dan fl-eklometan. Ġifiri, il-kreaturu ma s-xlok, toħod isbikli dan jibqu hemmhekk. Għalija, jiena li għu għemmen laħja kniet. Għalija. Tira bu fil-protajn. Ifemni, għallom, d-dini nejdu ħagħa ħagħa fuq ma jistaxlok minn dwar l-bidna tal-Covid. Nsib kienet meċuġġjoni tajba li naħseb posti ton fejn din illum, mhux qed ngħid li Westin kien ħażin, imma Hija storja differenti ta' le. Le, Hija storja differenti. preparazzjoni bil-lob tal-Ewropa ma kienx ideali għal biex tibda kampjonat b'saħħtu. Situazzjoni ġabitom hekk, kwalità tal-coach Alfred, biex jibdu dik il-performance. Alfred, Slima Wanderers minnaħa l-oħra. X'inhu jiġri? Sima Wanderers, l-opinjoni tiegħi huwa tim nibqa' ngħid l-iktar tim tikkament dixxiplinat illi għandna fil-Premier u hemm raġuni għalfejn għaliex jekk xi ħadd jista' jiġi jiddiskuti kull coach illi jew Paul Zammit ma jista' fl-opinjoni personali tiegħi m'għandu jiġi. ħafna biex tiegħek biss ta' ħafna. Ta' ħafna, però tilfu 4 mill-aħħar 5 lobiet u 3 konsecutivi. Ma jagħmilx il-punt li jista' jiġi diskuss Paul Zammit. Ngħidlek, dan huwa tim illi qed jipperformja, qed jagħti ma mhuwiex biżżejjed għax qed nikkontradixxi d-diskors li qed il-bieraħ jiena ma ħanejdlek għal xiex. Qiegħed jipperformja. Il-isbal li hemm fl-opinjoni tiegħi u li għamlu ħtar twist. Jiena naħseb illi Slima f'dan it-tim kellhom bżonn plejer tal-livell għoli ħafna fl-striking position. Għaliex jipproduċu ħafna, jekk taraw il-logħob jiena ħanejdlek. Jiena għandi unur ngħid. Ta' dan ix-xahar għaliex li ġrali tul dan ix-xahar tajt mhix mill-futbol tajt mill-ħajja soċjali ta' kollox. U għek jista' jifhem ukoll. Bejn familja, ma għandu Eżatt, ġustifikata. Jiena nkun qiegħed kull logħba diretta fil-pitch. Jien il-lob li ma narax huwa tal-istess ħin. Jiena il-lob kollu tal-Premier ma nfallix. It's part of my life. U ngħidha bi pjaċir u bunur. Imma nerġa' ngħid dawk il-lobiet li jkunu fl-istess ħin. Sewwa. Stess ġejt mort il-ground jien minn sewx lobit ta' għali, għaliex rajt ħafna tal-belt. Ma mortx id-dar. Nista' nagħtik domanda jekk jogħġbok. Mela. Ħankun dirett, is-sens supporter tal-ħibs. Jien kont nitpaxxa nara l-belt it-tim tas-sittazzi. Naħseb li l-livell ta' dak it-timijiet għadu preżenti llum. Taf il-għala. Jiena le. Taf il-għala imma.
Għax il-futbol tal-lum, anke tara l-futbol ta' Champions League ta' sar wis tattiku. Illum sirna wis nanalizzaw u għandna biex. Jien ngħidlek il-verità, jien hu pjaċir nara logħba llum iktar minn dak iż-żmien, li tieħu pjaċir taraha inti kont u nifhmek għal xiex. All right? Nifhmek. Imma jekk tara l-logħba ta' dak iż-żmien, il-players ankun onest, anke Maltin aħjar ukoll, mhux barranin anke Maltin aħjar. Kien hemm ħafna individwalità. Lack of system of play, tactics, janalizzaw inqas. Illum kull tim tal-Premier qed ngħidlek jien il-bieraħ waqt nitkellem ma' coach qal it's not worth it anymore li ma tkunx full-time coach fil-Premier. M'għandix ħin. Jien għandi hemm coach illi jaħdem Malti fl-4:15 filgħodu jqum janalizza l-logħba tal-bieraħ qabel ma jmur għax-xogħol. Jrid janalizza, jara l-logħba, janalizza. Għaliex? Għax illum il-futbol jirrikjedi dawn l-affarijiet. U minn hemm Qed impjegaw analista ħafna minnhom. exactly. U anke tnejn. Konrad. Imma ħanejlek ta' ġifieri bir-rispett kollu, klabb, naxxar ma jinfordjakiex. Sewwa, daqshekk jagħmel xogħol il-coach. Mela allura mhux innaqsu kimijiet fil-Premier. Naqbel miegħek. Biss. Naqbel miegħek jien naqbel għal 10. Għalkemm Naqsu l-clubs, u naqsu l-nurseries, u nikkonċentraw il-ftit risorsi li għandu dal-pajjiż. Ta' meta tgħid hekk, jgħidulek, u mbagħad taf x'jgħidulek, meta ngħidulek, jgħidulek qed tnaqqas il-Maltin milli jilagħbu jerġgħu iktar. Il-Maltin, it-tajjeb. Separa dawk li jagħmluha, imorru fit-tfeli. Exactly. It-tajjeb jiena. Jien ħansemmi eżempju ta' plejer li din is-sena lab ħafna logħob ukoll għadu żagħżugħ u jidher li huwa plejer tajjeb ħafna. Sven Xerri tal-Amur illi eżatt, illi minn kienet tal-għardu diġà. Eżatt. Mhux hekk inġas ġini plejer frasi bħala eżempju. U t-serja ħan nitkellmu fit-tieni parti però ta' Joseph, Alfred. Kontra min? Mela, dobu fuq il-futbol ma t-serja fuq il-serja ħan fit-tieni parti, jekk jogħġobkom Alfred. Wasal xi stad ukoll. Jiena nitfaxxa bis-serjetà tagħha, taf kemm niddejjaq minn nita nisma' punti negattivi fuq issa toqgħodux isemmuli formati u ma interessanix fuq il-logħob mill-hawn. Tara logħbiet tattiċi coaches Maltin u għandi unur ngħid anke l-barranin li għandna tajbin. Għandna l-Maltin ta' livell illi joħolqu logħba jibdlu logħba minn taħt draw jiridir. Jiġifieri kapaċi jagħmlu substitutions jibdlu system of play. U dawn ikunu kollu xogħol ta' post il-ġimgħa ta' analiżi illi jsir. Allura il-futbol sabiħ, il-futbol tal-goals illi narawha ġol Italja di, l-Ingilterra u Spanja li ma narawhiex. Mhux tattiku ta' imma Spanja għandhom skola li kapaċi ġifieri hemm dawn is-sistemi tattiċi ta' Alfred, il-futbol tan-nies mhux tal-coach. Il-futbol tan-nies. Ma tħat tagħmel Ma rridux mela inti kienu naviġġar futbol min ikun il-coach tal-Hibs. Mela jien ikun il-coach tal-Hibs, għada nkun il-coach tal-Hibs. Inkun qed nirbaħ wieħed xejn ma bil-kikara. U biex tieħu pjaċir inti nirriskja li niġi droq. Wiġibni. Ma naħsibx li l-argument. Ara, naħseb Fred. Il-ħibs niftakaru, u l-bet niftakaru, u l-ħamru niftakaru. Jirbħu jagħtu pjaċir, jimlu l-enclosure u s-sapporta kien jitpaxxa kontra. Ma dikx għafet kax tkun qed tirbaħ wieħed xejn. Titlef
biex tgħid il-support. Argument tajjeb. Argument sistemi tattiċi li jirrestrinġu futbol forsi mhux sa tmexxija, imma jkun futbol tattiku bravo skon. Domanda inverted please. Mela, jiena nemmen ħaġa ħafna li l-futbol mhux ta' stakeholder wieħed imma ta' ħafna. Għax hekk inti jiena bħali, mela nibdew min-naħa ta' ġenituri. Jien what is more likely jekk ħellabu it-tifel tiegħi u t-tifel toħta ma' ġisimijiet differenti li mur il-ground jew ħajġibu li wieħed li ma nafx minn fejn hu. Issa, x'riski hemm li dawn mhux rajna lil dawn in-nies li ma jkunux kapaċi. Naqblu? Barra li ma jinżentawx. Mhux darba jew tnejn. Issa, jiena nemmen ukoll fil-filosofija jekk tħalles tal-qamel u jew inkella bil-karawet x'għadin iġi. Insomma, nerġgħu nagħmlu punt ieħor. Fil-qosor Jekk taħsbu li forsi hawn ċerti nies għalfejn ma jiġux jinvolvu ċerti nies bħalma jinvolvu barra minn Malta u jkun hemm kooperattivi. Jekk taħsbu li dan huwa pis finanzjarju li jġorru persuna waħdu. Għandu dak iż-żmien li l-klabs tal-futbol jibqgħu persuna waħdu u issa naraw punt ieħor. Biex jiret tippruvaw nesqu lejn il-kumpanija l-klabb biex faċli. Waqa' mis-sema Joseph Portelli fejn kienu. U jekk jitlaq Joseph Portelli x'ħajsil minnhom? In-nies f'Assurdoni għalhekk il-glorja tal-ġenna u jekk ma teżistix ġenna Alla joħloq apposta lien. Ġew Karwana Karim. Ġew Karwana Karim. Viktor Zambit. Viktor smiħa. Wasal mela, laqet il-Viktor Viktor ma kienx belti però, Viktor Xaħam ma jistax lok beda, ma spiċċa mal-belt. imma ma xorta flus ħareġ. Iva. Si, il-qalb miegħu sitt filgħodu u qalli jiena ma rsax lok. Laqqas basket ma kellhom il-plejers meta mort. Ħallik da. By the way, Viktor xtieħa minn ma jafx minn ħaġdid, ġifieri. Komplu nagħmlu daqsxejn tal-argument, tanto l qegħdin erba' minn nies li nistgħu nagħtu input. Però rridu marra nitkellem għax għandna l-parti l-oħra, il-mistedin tal-parti l-oħra li ħerġin, li qed jistennew. Imma għandek is-supporter. Erin nifs. U di xi ġifieri hawnhekk. Ġej realtà kera tal-futbol Malti. Tafu li hawn min ilu ma jitħallas xhur. Timmaġinawkom intom il-ħamsankom il-commitments ta' komod tħallsu xi xhur skak. Naħseb kollha japplika. Kajl, illum ħafna ħabba ir-regoli differenti u peress li jabla mekfien. Min għadu ma jitħallas plejer wara volontà tiegħu. Exactly. Għax qed jaċċetta li Però jista' ċans imma qegħdin nitkellmu fuq il-plazzat xi naftak mhumiex premier il-plejer. Ilhom jiena laf kontratt u minnu Malti barra Kontratt. Jiena nastin, jiena sekendar vers. U kienet huwa ten players li għadhom ma tħallsux tas-sena l-oħra, il-plejer Li daw x'istgħu jagħmlu aċċetta il-plejer. Iffirmalhom li għandu jieħu flus u toħorġilhom il-liter. Jekk il-plejer jieħu bull, jieħu sen jgħidulhom jiena jekk se nitħallsu se nifirma, Jiena naħseb fuq xi ħaġa moderna ħansemmi issa x'laqna badna argument. Fuq xi ħaġa moderna rridu ħankun bias ta' xaw kontra din ma jisek ma kien. Jekk inkun qed qudiem kamera jkun qed jismani l-istess. Jiena naħseb illi rridu naċċettaw u nammiraw u fl-opinjoni tiegħi naħseb xjatura kbira l-futbol Malti il-Players Association, Malta Players Association illi dawn l-abbużi kif qed jgħid Konrad isiru biss biex jaċċetta l-plejer. Ġillum għandhom kull imma jkunu membri, jiena kull problema li jkolli hemm plejer li ċempellini il-draw u dik instead
Jingħataw għan-nies Issa. 24 hours issibhom m'għandek problema. Kemm inkompli dal-punt. Mela jien nemmen li għandha tkun xaġa til-stakeholders. Issa nagħtu każ jiena. Sponsor qawwi. U kulħadd jaf kemm jiddependi mill-finanzi il-futbol. Jien jekk qed nara nuqqas ta' interess, jien x'qalb ħan għamel biex ninvesti fih. Dik problema oħra. Imma li mhijiex problema fil-Premier League illum, għax illum l-interess kiber iktar. In-nies mhux qed jirrikorru l-ground, imma l-interess kiber. U għalhekk l-sponsors żdiedu triplaw ġew għal erba' darbiet iktar, għaliex l-interess kiber, għaliex l-interess kiber. Għaliex qed jaraw ċifri qed nisegwu il-futbol dirett. Ġifieri l-interess nerġa' ngħid kiber. L-involviment, il-parteċipazzjoni m'hemmx. All right? Ġifieri ejja ma nħalltux l-interess għall-futbol Malti għax bir-rispett kollu aħna qegħdin il-ħamsaw. Flok qegħdin naraw film, bir-rispett kollu, da qegħdin nitkellmu futbol Malti. Naħseb għandna interess għax nħobbu l-futbol Malti. Dik hija realtà, imma aħna rridu nqisu wkoll li bniedem il-folfa. Issa, pereżempju, imma di mhux Malta biss, pereżempju jien supporter tar-Roma mbagħad. Biex sibt biljetti għal nhar il-ħamis, għamilt hekk. Imma għalfejn Malta ma mmorrux meta f'għaxar minuti taqbad karozza u tasal. Jien din nixtieq il-fenomenu ma tara nies. Jien nafgħu Malta min nies biex imorru jaraw il-Liverpool joffrulek 4,000. Meta jkollna ground. Sar, l-esperjenza mhix sabiħa, mhux Eżatt, l-esperjenza tal-ground. eżatt. Meta jkollna stess. Biex tasal teħel fit-traffic, biex toħroġ teħel fit-traffic, biex Tipparkja. tixtri problema, biex tipparkja problema. Tinda s-serasna iktar minn L-esperjenza. Ejja ħalli ma nkunux negattivi b'dak il-punt. Meta jkollna stadiums, m'hemmx għalfejn ikunu kbar tal-aqqas ta' 3,000-4,000 ruħ illi jatret kif jaqgħu jibdu lill-familji mela inti ħadd tmur tara logħba qabel ma tmur tara logħba. Sewwa tmur 3 sigħat qabel, għandek restaurant, forsi tieħu xi ħaġa, għandek fejn jqogħdu tfal jagħtu daqqa bil-ballun barra, għandek playing grounds, għandek green area, għandek this u this, isir il-ħin bħala l-logħba. Tu hija forti timma Alfred, kif taf inti qed jagħmlu sforz il-Premier League biex jiflu nies qed jagħmlu sforz. Il-Kalaħambru, Lordin, kulħadd kellu jipparkja l-bord u jimxi l-aħħar biċċa. Hemmhekk, għamel stand tal-ħambru l-stand bil-kirkara bil-mużika, għamel il-gabbani tal-ikkel, kif ukoll hemm bari tu diħer il-graw. U n-nies imorru satej qabel hemm imorru jxorbu il-bar u l-gazin. U dik tagħmel attrazzjoni fejn fiha u ma tixbidhom hemm. Ġib il-lig l-obaħom u l-away, l-organizzaw il-ħambru u l-organizzaw bil-kirkara. U ġibhom isom home away ħadd daħlu l-pika minn raba l-isma' minn ġikab iktar nies minn l-isma'. U nemmen li qed jagħmlu sport kbir. Bene, speċjalment ħajkun hemm investiment iktar fil-marketing. Nista' ngħidlek imma vetuna u napprezza nitkellem jak, u lek franka dik in-numru personali u nitkellem jak xi pjaċir nitkellem għax jien nemmen ħafna fid-dialogu. U fil-kritika kostruttiva, mhux dik negattiva. Numru tiegħi. kulħadd jagħtu. Pereżempju, tieni għalfejn, pereżempju, jien id-difendi qed membru ġonierseri. Għalunna li tfal ħajtlu b'xejn, għandi prosit. Imma biex tidħol b'xejn, isek ħatak mistaġob mal-gvern. Għala. Mela tiċċempel il-head coach. Jekk ma ċempelu s-satta li ġurnata, mistri opportunity, jgħiduha tfal taħt 12 sena, zero, għabdeħlin gratis. Isaħna, kollha niskombi, bejn niftakarni meta kont ma' missieri u missieri kien ħaddiem. Ma lejn mawra sal-ground tiġi 40 euro. Irridu għal isu kollox, mhux għax u din naħseb li m'hemmx. Illum sinna ngħixu ħajja. Min qiegħed hemm fuq min qiegħed hemm isfel, bħalma dejjem kienet bħalma dejjem ħadibqa'. Inti tajt l-ticket ta' Roma, inti? Ejja mela. Nistani l kemm baqli
يعني لك واحد منهم وحنكون مونتي ماريو 85€. Ġifieri, Imma l-benżejjed. Għax esperjenza. Eżatt. eżatt. Mela, Spanja, għandi kem ġej minn sessjoni għal mina, minn xaqsat l-esperienza li għamma taqali għaw bil-risk kollu, taġi fil-farka. mela, Jena provaw namluwa. wara ħankument finanzat u marwa reklami jek joġobkom. Il-logħba minna ħal-logħba. Tismawni, jien ma nixtieqx, jiena mhux se naċċetta li jkun hemm negattività f'opinjoni li ninkritikaw iwa, imma l-opinjoni negattiva minn l-kostruzzjoni ma naċċettaħax. Jiena nemmen li tista' ssir u naf l-ewwel isem proġett biex taqali jinbidel. Ġifieri hemm proġett les pjanat ħarġu kollox, ġifieri jinbidlu x'kellna Eżatt. Jiena fuq sport, ġifieri hemm l-input kulħadd ħassib. U da mhux qegħdin nitkellmu fuq €1 million proġett tal-aqwa tiegħi, ġifieri ħajkun hemm state of the art u kif support. Isma' li dak jisħalna finalment aħna laqgħu. Għalhekk irridu nkunu pożittivi, għalhekk irridu nkunu Għalhekk irridu pożittiv fuq pożittivi. Irridu nsemmilek issa nerġa' lilek bħala eżempju. Jien nixtieq illi meta titkellem inti, it-tifel tiegħek ikun qed jisma' xi ħaġa li he's looking forward for it. Fimt? Dik hija importanti ħafna. Issa inti tal-li jisma' t-tifel tal-li jara qed tatwa għax jiena minn buti, all right. Jekk alla jrid jidħol, lest ħan investilu fi skola privata speċjalizzata da dak il-faċċet issa. Proset, dik l-importanti, jkunu pożittivi. Jien marti notar mal-ħabs tal-uffiċċju tal biex nista' nittifel training. Iktar minn hekk ma nistax nagħmel. Sawni dubju minn kull ġenitur. Dik il-problema. Jierik, għaxem l-input. Ninħaraq jien. Fejn ma ċibujx li barranin u b'kem barranin li għalmu minnu. Jena, sax nġiba, Nitkellmu ma, nitkellmu. Irridu marwa reklami u marwa t-telepajti Karl. Mela, grazzi Konrad, grazzi Alfred. Il-ħin passoldu ġarabina. 3 minuti reklami u mbagħad sena ilbu għas-serje A. Ibqgħu magħna, Joseph Karl ibqgħu magħna wkoll u nagħmlu għax darba tkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel.
Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun, fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 21248651 jew inkella 79047220. Merħba l-ura t-tini parti tal-program botta u risposta fejn issa mill-futbol lokali ħana imbu l-futbol internazzjonali. Se tkellmu fuq is-Serje A. Joseph Karl qiegħed ma diġà Joseph ukoll dal-waqt jidħol bis-sfar għandna il-ġdida differenti għandna l-uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi tan-Napoli Club Malta Gordon Bonnici u mbagħad għandna lil Christopher Francalanza, ġurnalist, ex-linesman, supporter tal-Inter. Tajb ħafna. Mela, forsi għandna diversi punti ovvjament ta' fuq ix ħanifukaw prinċipalment. Is-sur Mark allura. Biss qabel ma nidħol kemm naqra biss żewġ messaġġi li rċevejna rigward l-ewwel parti. George Caruana qed jgħid li n-nies naqsu mill-ground minn meta beda jixxandar il-lob live. Għakkapajt il-kompetizzjoni tal-Ligs barranin minn fuq is-sofan ta' dawet jista' jara l-lob tat-timijiet ta' pajjiżu. U ċirku Franza qed jgħid qal biex inneħħu it-trek minn hemm fuq id-diskussjoni tal-iżvilupp tal-ground nazzjonali. Kulħadd kumment żejn jiena fuq il-kumment tas-Sur Caruana jiena ma naqbilx mal-kumment tiegħu. Is-sempliċi raġuni hija li min irid imur il-ground xorta waħda se jmur il-ground. Ma Serje A, naraw nitkellmu fuq is-Serje A, b'għajnuna tal-grafika naraw ir-riżultati li kellna min-27 ġurnata. Atalanta xejn, Venezia xejn, Bologna 2 Cagliari 1, Fiorentina 1 Lecce xejn, Genoa 1 Empoli 1. Issa maddejja l-logħba Juventus Verona illi qiegħda fil-skor ta' xejn, Milan 1 Lazio 2, Monza xejn, Torino 2, Napoli Inter 1, Roma 2 Como 1, Udinese 1 Parma xejn. Il-klassifika tara l-Inter fil-quċċata bi 58, Napoli 57, Atalanta 55, Lazio 50, Juventus dik 43 hemmhekk sfar tal-grafika. Bologna 47, Fiorentina 45, Roma 43, Milan 42, Udinese 39, Torino 34, Genova 31, Como 28, Verona 26, Cagliari 25, Parma 23, Empoli 22, Venezia 18, Monza 14, Juventus u Verona qed jilagħbu bħalissa nerġa' nurikom il-klassifika minn hawn ftit ieħor biex ukoll inkunu qegħdin nuru il-punti illi għandhom Juventus għal fini ta' korrettezza sa dan it-tant però Gordon u Chris nsemmilkom merħba fil-programm tal-lejla. Ejja ħanibdew billi nagħtu naqra ħarsa ġenerali lejn il-lobit il-riżultati li kellna fit-tmiem il-ġimgħa u mbagħad forsi nħu linja minn Joseph u minn Kyle imma l-ewwel jibdew il-mistednin tagħna. Gordon, Chris, fidejkom. Ejja tista' tibda inti. Rigward Napoli u Atalanta kienet logħba intensiva ħafna. Napoli Inter, naħseb. Napoli Inter, sorry. Napoli Inter. U Napoli tilfuċċa sista. Mentri l-Inter intefaw lura u għadu jiddefendu l-logħba.
hemm ħafna aspetti fuq xi tista' tagħmel. L-Atalanta tilfu ċans. Juventus kienet jilagħbu bħalissa l-aħħar li ħallejthom xejn b'xejn. Iridu naraw Milan fi kriża, Milan kriżi kbira hija, Milan. U Roma u Lazio komplew javvanzaw fil-punti tagħhom. Min-naħa tiegħi ifhimni jiena sar late 7th minute kont kuntent ħafna bir-riżultat. Sfortunatament għal 80 minuta jew ftit wara għala lil Alessandro Bastoni, Simone Inzaghi, ovvjament kif mela lil Alessandro Bastoni, it-tim kompla jitbaxxa aktar difensivament, speċjalment fil-livell tiegħu għax ġie nies players aktar ċentrali, speċjalment De Vrij u Acerbi, kif ġiet is-sitwazzjoni, jiena nemmen li id-draw kien ġust, kien meritat, ifhem l-Inter kellhom ċans xutjaw, skurjaw, id-Marko għamel ċmil ta' gol. Ovvjament, mbagħad mhux kien toqgħod tara innaq li kellhom diversi chances u kellhom it-tieni ħaf kollu. Ovvjament kienet logħba fiżika ħafna u draw huwa meritat ħafna. Jekk noqogħdu nħarsu wkoll il-Milan hija kriżi totali, tielet logħba li tilfu wara xulxin, kważi illum tibda tgħid meta se jirku il-Milan, meta se jirku dik hija l-mistoqsija fuq kulħadd. Naħseb l-aħħar logħba li lagħbu diċenti kienet propju kontra l-Inter fid-derby u wkoll batew ħafna, tinsewx li għamlu logħba sħiħa fuqhom. Juventus issa jisom donnom bdew jaqbdu konsistenza, però rajna wkoll li l-Atalanta donnom qed iħossu dik id-naqa' pressjoni illi x'kien jiġu biex jagħmluhom għall-kbar ishom jaqtaw lura. Ma nafx innotajtu x'intom ukoll. Però issa għandhom kalendarju diffiċli ħafna l-Atalanta, u jridu jiltaqgħu ma' diversi timijiet b'saħħithom. Fosthom l-Inter, rridu jiltaqgħu mal-Milan, rridu jiltaqgħu mal-Juventus, jekk nisser żbaljat, ġifieri jkollhom diversi logħb. Il-vantaġġ tagħna li huwa illi għandhom biss il-kampjonat u xejn aktar. Mela, Carlo Joseph, ma nafx tgħidu xi ħaġa fuq ir-riżultati ta' tmiem il-ġimgħa b'mod ġenerali qabel ma nidħlu fid-diversi temi. Jien ħebi ħafna għax God bless Ranieri ġabna nsen wara it-tafriġa li għamlet l-Aziza li Nasoloku, għamlet waħda la Griega, għala sorba Griega, meta neħħit il-Derossi u spiċċajna ġabet coach, by the way, li qed ikkompli konferma ruħu kemm mhux ta' livell biex jikkoċja għax qed jagħmel dis-sena hekk kellhom jagħtu l-frejjeġ tas-sena naħseb il-coach Juric mhux Tapiro ħajlaqqat imma għalqa Tapiri. Issa, il-bieraħ kien hemm il-kontroversja għax kieku konna nkomplu nirsu il-Lazio aħna ma mid-dera għax ma ħaqtix dik eżatt. Il-Lazio tagħhom xi penalti kontroversjali f'lejn l-aħħar ftit u dik perswas li fuq kellem Joseph fuq il-kampjonat. L-ikbar naħseb misteru li ħajkunu fl-opinjoni tiegħi kif plejer bħal Paraskelia għandek il-Napoli qed jiġġieldu għalik u jnefru. Di għalija ma nnex nipprova nifhu imma misteru kbir u ngħid dik ta' Paraskelia naħseb iqarreb iktar lill-Inter għalkemm għalija l-Inter huwa l-korazzata li tubit ngħid li l-Inter jerġgħu jibqgħu fil-penthouse u hawnhekk qed naraw li d-direttur jitħaqa. Għalija jiena sparaw f'saqgħu tal-Inter, niskanta kif neħkew il-Paraskelia. Ma neħħewx plejer komuni, jiena li l-animu tat-tim. Għax Osimhen orajt telaq ġabu Lukaku u kulħadd jaf kif inhu Lukaku ma kont hemm Mr. Paraskelia. L-Atalanta hemm mixquq u nemmen li l-avventura ta' Gasperini spiċċataw. M'hemmx tagħri iktar hekk. Issa l-Lazio forsi aħna nitilgħu u l-Juventus seħibna Debringat injaf bħalissa xi tkellem għadhom għat-television jekk iktar jekk għadhom ma ħeb xejn minn taħt. Ir-rankat Mhux Debringat issa marfu ukoll,
Insalvula mit-tnejn. Konferma ta' ħaġa, il-gowl ta' Verona ġie kkansellat b'offside. Eżatt. Mela bid-dam li wasal minn Malta ħassru referi. Ħassa barqalu, għadden u xokkijiet. Għawna bejn għana nċajtaw, imma l-iktar ħaġa li misterjuża li kellek tgħid in-Napli qegħdin hemm fuq, għalkemm qalu li ma kienux ippjanati biex ikunu hemm, mbagħad jagħmlulek waħda bħal dik. Joseph, kummenti tiegħek fuq il-logħbiet tal-weekend qabel ma nidħlu fit-temi? Le, bażikament jiena l-iktar huwa mistenni ġimel kienet bejn Napli u Inter u onestament nemmen li Napli fil-verità kien ġibutru anke jekk tajjeb il-ħabib tiegħi Frank Aranza apparti naħseb dak il-ġbidda gowl ta' De Marco ġie dirett. Ma naħsibx li kien hemm xi okkażjonijiet iktar fejn kienu perikolużi Inter, jiena inni ngħid li bir-rispett kollu lejn Chris mhux jekk jaqblix miegħi jew le ċerpu biex l-Inter Persuna l-oħra ġifieri naħseb fil-Inter jidħol jista' jkun ukoll li għandhom ħafna lob xulxin. Kol jibnet il-prestazzjoni tajjib u hekk, però naf onestament jiena kif bħala sieħbi Bayern ma stennejx illi ħajkunu direttament hemm fuq ġifieri jiena xorta nemmen li hemm end of the day nemmen li Napoli jispiċċaw ħabba li għandhom biss darba logħba ġimgħa u jekk ħan nitkellem issa fuq it-tim tiegħi kif qalu ovvjament ngħidha kont il-qalbi u mument feliċi xejn għandi ta' Milan ġifieri u ħaġa naħseb illi qed kulħadd qed jipponta subajh li jkun se jsaw jiena nemmen illi dejjem u ġobni bħala coach ġifieri mhux ma nibda issa jekk tgħidli tort jew ieħor jew jien ngħidlek le. It-tort għalija huwa bir-rispett kollu ta' bniedem illi jiena qatt meta kien plejer ma tantx kien nipprezzja miegħu li huwa Ibrahimovic illi però jiena ma waħħalx fi ħażat, waħħal fl-owner kardinali għal xiex għax huwa taħ il-poter biex ikun hemmhekk. Mela inti qatt mis-soċjetà tista' tneħħi l-Maldini bandiera tal-Milan twila l-ġo Milanello ta' minn qalbu għall-Milan meta ġie Maldini il-Milan kienu qiegħ. Joseph, ħanet kemm żjattat fuq il-kriżi ta' Milan, ħalli Bażikament jidher li onestament kemm jien nisegwi l-futbol għandu qatt ma nifhimha fl-impatt bejn Milan u Inter qatt ma nifhimha kampjonat set interessanti ta' bejn Napoli u Inter. mela, Gordon Chris, sodisfatti bil-riżultat tas-Sibt? Nerġa' ngħidlek sal-87th minute, imma bid-draw tentissimo ovvjament xtaqt li Inter rebħet 100% għax għal 3 minuti u injury time ovvjament. Naħseb illi l-Inter jekk tara l-istatistika tagħhom kull darba li jaqalaw il-bastoni u għandek l-40% tal-goals dis-sena labtuhom wara 80 minuta u bil-kontra tas-sena l-oħra illi wara l-75 minuta rari kienu jlabtu gol. Jiġifieri tajjeb illi jissir riflessjoni u wieħed jara għalfejn qed jiġu daw il-goals, possibilment ħafna lobiet wara xulxin, imma fimni qed irid janalizza kollox. Bid-draw nista' ngħid kuntent, però kulħadd ikun jixtieq jirbaħ jiena jekk tgħidli xtaqtx li tinterbaħ ngħidlek iva xtaqt tinterbaħ. Però meritata kienet tkun ir-rebħa le, issa kemm il-logħba nsterqet ċans wieħed ħafna. Il-Napoli kien l-hom ħafna lobiet li ħaduhom ta' korsara. Gordon. Jiena li l-logħba n-Napoli kien iddominawha. Għax kif qed jgħid sieħibna Chris fl-ewwel half kien hemm dak il-free kick li għalija kien hemm żball ukoll tal-gowler għax għalija l-barriera ma kienx impossibbli kien hemm dak il-player missing minn fejn dawn jien hekk rajta. Imma bija l-Inter ishom nemmen li l-Inter huwa tim saħħtu sewwa, nemmen imma dik il-logħba approċċja ħażina mentalment għax intefgħu lura u donhom ishom ma rridux jilagħbu aktar, jridu jiddefendu biss. In-Napoli baqgħu ġejjin, jibdew jissaħħu mentalment u f'kemm li ngħidlek iddominaw għall-logħba għax spiss jekk tara shots on target l-Inter dak biss kellhom il-gowl. U bil-kemm resqu kif kien għaf lejn l-istat. Nifhem li mhux kuntent bir-riżultat.
Minix kontent minix kontent semma Karl għal Gwara kulħadd jaf l-istorja bil-fors għandna nneħħuha. X'qed jitlaq. It-tort huwa tiegħu għax dak kien għamel gentle agreement ma' Conte li ħajibqa' u sart minnhom reġgħu jibda. U srat tal-pjanijiet. Iddajfajna bil-fors għax lejjed bħallak issa ssibu f'jannar biex nirreplacjah u bajna kulħadd beda jara kbir donnu, imma Lukaku u x'inhu mhuwiex striker pur, Lukaku dis-sena ju għall-plan hemm biss Lukaku biss iktar għan-Napli bħala scores fit-timijiet li hemm xi 5 posti għad. Dan jgħid ma tal-ewwel u jgħid xi 5 posti aktar tim li spura bis-sens klassifika. Difiża ta' b'saħħitha mhux ħażin imma l-bidja. Nimxu minn hemm, imma fil-logħba li jien kellha tintrabaħ minnha bħala mentalment u mod kif tintlaq. Għax l-Inter donnhom bollaw il-handbrake u waqgħu hemmhekk. Imma minkejja kollox u kif nispiċċa minn għandek Gordon irid nisma' wkoll ta' Karl. Mela, Napoli huwa tim li irridu nqisu li l-istaġun se jilgħab kompetizzjoni waħda fil-ġimgħa. Alright, issa il-Juventus li wkoll qegħdin jilagħbu kompetizzjoni fil-ġimgħa u l-Atalanta mhux qed jieħu l-konsistenza li hemm bżonn mentre Inter għadhom għaddejjin fi 3 tazzi. Temmen li Napoli huma l-favoriti tal-iskudetto minkejja dan. Karl, wara dwar din nixtieq nisma' tiegħek ukoll fuq din. Gordon. Favoriti, bħala favoriti għalin huwa dik ċeta b'saħħitha, players forsi kulħadd. Imma n-Napli ma l-armiex. Napli Conte bil-resources li għandu kien kapaċi jżommna fuq, kellna l-up and down tagħna għax dal-aħħar 4 logħbiet tlifna 9 punti u tlifnihom fl-aħħar minuti, kellna marru mal-Lazio wieħed fin-92 minutes u l-ħar fl-87 minutes ġibulna drop. L-Udinese ġejna drop u dika ma kenniex u mbagħad kellna t-telfa tal-kom. Imma l-pija ħriġna minn din logħba ħriġna boostjati aktar għax kieku tlifniha din logħba l-mural kien jaqa' l-isfel kemm il-players naħseb kemm is-supporters. Imma kif ġiet il-logħba li ġibna draw kienet importanti ħafna naħseb kien issa reġgħu boostjaw. Mela, Karl, nisma' tiegħek u mbagħad nara fejn Chris beda jxenkel rasu. U hemm mhux ħabba xik lilek tafx li ħanejdlek li xi aħjar tibda taħsiblu bil-mod il-mod. Tafax qed ngħidlek hu. Jiena sa ċertu punt taħseb naqbel ma ħsib ta' Chris. Ħalla naqra kux dak qed naħseb jiena. Karl qed jgħid li inta huma l-favoriti. Sorry, skużani, biex nemmi fuq, imma inti għandek 11 logħba biss x'tipprepara kalendarju illi bażikament jitħaq għal Conte. Conte jaf jagħmel daw il-logħbiet jippreparalek ġimgħa b'mod metikolus. Kif jista' jkun illi inti tista' tisbalja daw il-11 logħba jekk tisbalja qed tispara f'saqajk rispett kollu l-Inter għandhom 3 darbiet il-logħbiet jekk toqgħod tara fuq il-kalendarju għandhom biss ġiex logħbiet mal-Feyenoord. Għandhom il-kwarti tal-finali is-semifinali mal-Milan li hija enerġetika għax hija derby. Għandek daw kollha ġejjin Marzu, April. Logħba kull 3 ijiem. Ekku, logħba kull 3 ijiem. Meta inti għandek il-Conte illi jagħmel ġimgħa ġo fejn u Castelvolturno. joqgħod hemm jagħmel training 5 ijiem, 6 ijiem. Ma jraġġix. Jekk deċiżjoni li possibilment laqqas biss jafaw kemm il-darba u jiġi kollha nafu il-Conte. Christopher, però qed timmissja fatt. Li jkun Napli ma fallewx il-punti fl-ewwel 4 logħbiet,
Jiena Jitraw li il-lig. diġà ħadu il-lig, jiġifieri hemmhekk kont qed diġà għaża u waqqa diġà nofs ġebla fuq saqajh, ħalli ma ngħidx il-ġebla kollha. Ekku, għax issa għandna logħbib. Eżatt, jiġifieri issa ġiex logħbiet oħra u għandkom magħna kontra ebna fil-Milan issa. Għandna Fiorentina, Venezia u Milan. Għandek il-Fiorentina ma tistax tagħmilha laqqas. Il-Fiorentina hija logħba jibsa, bla dubju ta' xejn, imma mbagħad meta toqgħod tħares lejn. Jien naħseb li mal-Milan at this point il-Milan jridu jsibu iċ-ċentru tagħhom dis-sena jistgħu jgħidu li ma nafx, naħseb li anke barra minn kompetizzjonijiet Ewropej. L-unika rotta Ewropea li jista' jkollhom il-Milan hija tru il-Koppa Italja, naħseb jiena biex nkun onest magħkom, għaliex jagħmel x'jagħmel u konsejsaw kif għadt inti, Joseph, jiena naqbel ħafna li konsejsaw huwa coach tajjeb u mhux ta' min jarmih u jiżbaljaw illi fl-aħħar ta' tal-istaġun diġà qed isemmu illi il-Milan u konsejsaw se jieqfu minn xulxin. Jiena għalija ma nneħħilx inti ċans ta' tinsiex illi minn diżastru jien jekk hemm żewġ players, ovvjament ibidlu il-rotta dirigenzjali u jekk hemm żewġ players li kont inneħħi fil-Milan xal meta kont l-Inter jien nikkritika li Lukaku u Brozovic kienu ikunu il-ħażen tad-dressing room u 9 goal l-annu Vidal, players li suppost ituk dik l-extra plus. Naħseb li hemm żewġ players fil-Milan li qed jaffassru id-dressing room tal-Milan li huma Leao u Teo. Jien qatt ma rajt il-Manjan jagħmel daw l-affarijiet, qatt ma rajt il-Teo daqshekk insekun, qatt ma rajt il-Leao jaqbad jiġri fuq il-faxxa mingħajr ma jafx irid jagħmel qisu. M'hemmx direzzjoni u jitkellem jista' jkun hemm min ikun hemm coach għaliex daw jaħsbu li jekmanda huma. Però ħanejlek Christopher mill-Milan. Jiena l-ewwel nett ma naqbilx miegħek is-settimalità ta' Hernandez u Leao. Jiena nemmen li hemm qed tiġi ħafna pressure mhux fuq Teo Hernandez u Leao, biss però fuq il-players kollha, eżempju Pulisic fil-istaġun tajjeb issa qiegħed imajna wkoll. Jiġifieri xi ħaġa hemm problema tal-Milan. La kien Pioli, la kien Fonseca u laqqas huwa Konsejsaw. Anzi jiena naħseb li Konsejsaw dejjem wasal quarter-finals mal-Porto jemra mal-Porto trid ittieħ il-mertu illi ġie finqas minn ġimgħa u rebaħ tazza bit-tim kif kien. U anke għax l-Inter naħseb li taw rigal, issa nkunu onesti. Ma naqbilx jekk li taw rigal, jiena naħseb L-Inter ma tawx rigal, l-Inter ma mhux konċentrati u daqshekk. naħseb ma tnejn b'xejn, ġifieri mill-Milan. U il-Milan tawhom boost psikoloġiku. Ġifieri dan, issa. Il-problema tal-Milan jiena l-ewwel nett hekk dakinhar li tfetħa Maldini mid-diriġenza hemmhekk Kardinali għamel suċidi storiku. Jew imma ħaġa. Mela le? Jekk il-Milan dis-sena tiġi raġa Sorry? tiġi raġa l-post ta' 10 post, ekku. Ma tidħolx l-ebda tazzi, Dura tippretendi s-sena dieħla tebbaħ il-lik intom? Ma nafx x'inhu l-mistoqsija tiegħek jiġifieri ħankun onest. Jgħid Christopher, jgħid għax in-Napli m'għandhomx tazzi. Jistgħu jekku lik għax kont Ma Gordon hemm il-fattur Antonio Conte mbagħad u ġo Napli. Gordon, din il-ċans. ġemm issa l-oħra Din il-ċans. Gordon, ta' il-Milan għadu l-lik l-aħħar t-22. Kienu nqaraw mek-Champions League kmieni u wara tefgħu rashom fuq il-lik u ma kinux il-favoriti. Jiġifieri tista' jkun il-fattur li s-sena d-dieħla niġġieldu għall-kampjonat. Issa ovvjament il-futur bħalissa jidher illi ħajkonna taqlib sew fis-soċjetà li hemm bżonn. Issa li kont qed ngħid
Meta inti neħħejt il-Maldini hemmhekk għamlu suwiċidju sportiv. Ma tbastajt qatt tneħħi mis-soċjetà bniedem illi l-ewwel nett reġa' ġab raxta ta' ma' John Milan wara ħafna snin. Għalkemm kellu nuqqasijiet tiegħu wkoll ġifieri, però kien iżomm timmaqu. Però qar minn hekk meta neħħew il-Maldini ma ġabu l-ħadd direttur sportiv bir-rispett kollu Giorgio Furlani u Conti. Ibrahimovic, tippermettilu għandek Ibrahimovic hija huwa l-pjaga ta' kollox. Ibrahimovic huwa dak li qiegħed jagħmel il-ħsara meta imur jitkellem rispett kollu fuq l-intervista u jgħid biex plejer ikun tajjeb li tkun bħalu. B'toldi rispett. Ma tmux tgħidlek jiena lija l-ewwel ħaġa li għandha jtrid hija li jtid Ibrahimovic mill-kariga l-għand. Paroli żejjed bħal Gasperini fil-konferenza stampa. Eżatt, meta balla fuq l-ukmen. Le għamal jemla tal-għand, ma l-ismaw. Għal-dat murtajt li ħaditlaq tiġa. Murt għottim fam mal-players tijak. Dan ħagħu b'din bumma l-ħadiġin, tisla ħadiġu kontrik. Ġifiri, għajdi. Skużani, jiena ħaġa waħda biżdejqitni mill-Milan u naħseb illi u l-ewwel semmejna żewġ players u jiena nibqa' ninsisti fuqha jien ma rajt. Kemm minni minn 21 sena nirrefja minn żgħar sa internazzjonali ma rajt żewġ players f'cooling break jisseparaw ruħhom mill-bqija tat-tim jitħattu għal rashom u din hija repetuta ta' xi ħaġa li rrepetit ruħha kemm il-darba jekk tarhom toqgħod osservhom logħba wara logħba min huma t-tnejn min-nies li joħorġu jitkellmu tgħid li hija mhux xorta nista' nkun l-ikbar ħabib ma' dak li jkun imma nibqgħu naraw dejjem ċertu patterns fejn dawn jiena nibqa' nemmen li dawn għalkemm huma plejers tajbin ħafna ġo dik id-dressing room qegħdin jagħmlu ħafna ħsara. Issa sakemm ma jbidlux l-attitudni, forsi Ibrahimovic tom dik l-attitudni, sakemm ma tinbidilx l-attitudni min-naħa tagħhom. Daw il-players ħajibqgħu jagħmlu ħsara kbira fil-Milan. Il-Milan jekk ibeħħhom daw ħajjixtru 11 il-plejer ħajjeb għax għandhom koeffiċjenza ta' 130 miljun, ta' 130 miljun. 130 miljun, eżatt. Jiġifieri 130 miljun, kważi tibni tixtri 6-7 players b'saħħithom u mbagħad tħalli plejer bħal Fofana. Għanza dik domanda, 130 miljun tixtri players b'saħħithom. L-Italja qegħdin naraw kif jixtru players żgħażagħ illi pereżempju hemm dan Nico Paz illi wieħed joqgħod iħares leh. Alright, issa qed tella l-valur tiegħu, imma hemm tara players ta' 12 miljun wara skelja kemm nefqu fuqu. Kemm insertaw bħal skelja jgħidli? Kemm? U lej insertaw Karl, lejaw il-Milan 9 miljuni kienu xtrawta. Ma tixtiex sertaturi la huwa qed tgħidu. Jekk li ċansinger il-plejer, Ma Prosit, tifimni ħafna Gordon, sorry, jiena lija biex plejer ikun les. U ma naħallux il-medjokrità tas-serja sa jinsaporta ta' tim Taljan. Tikwidana f'dal każ. Plejer tajjeb illum li meta ngħid plejer tajjeb plejer li jistgħu jixtruh is-City, plejer li jixtruh ċumpu naħsib iċ-Chelsea, dejjem trid ma' 60 miljun. Għax il-bqija li semmejt huma veri, għandhom raġun, imma huma nsertaturi. Min ħajġi l-Italja? Min ħajġi l-Italja? Jilab jekk qegħdin jaraw illi għandu l-potenzjal ta' 60 miljun li jista' jilab ġewwa l-Ingilterra. Għanta serjetà. Kif ir-Roma ġabu l-Artem Dovbik kapo kannoniere. Il-miljun għadu dak. Diġà jiswihom 60, Karl. Għalhekk qed ngħidilkom, aħseb wara ċerti timijiet li ġejjin mill-Ingilterra daw,
Tgħidli x'ħad ixi b'130 miljun. Tixtri tlieta, ma mista tixtri xi sittiet ta'. Tlieta bħalma xtrajna aħna McTominay li jkun jgħid fil-bankina. Jaġġu l-Italja jkun bomba, imma ġu l-Ingilterra jkun hemm competition kbira. McTominay għalija naħseb dis-sena kien wieħed mill-aħjar akquisti li kien hemm fis-Serje A. X'hekk l-istess. McTominay, Reading u Gilmore kienu 3 players illi X'inhu huma dal-players? fundamentali Ta' minnhom kienu riserva jew timijiet li mhumiex mattub biex niftehom. anki sa wkoll ma kienux ħadu flejjes kbar. Dik hija l-ekonomija tan-Napoli. L-ekonomija tas-Serje A kollha u li qed tħares lejn is-sostenibilità. Juventus Mela ħarra l-Juventus. Illi jmorru fuq shopping spree u kulħadd qed jara r-riġetta. Juventus għadhom kemm skurjaw kontra Verona Ferenturam sadattant. Juventus wieħed Verona fejn. Forsi l-iktar acquist azzekkat tal-Juventus bħala. Player li bħalissa sejjer għandu forma tal-ġen. Naħseb li jekk hemm player u Nico Conceição huma iż-żewġ players li l-opinjoni tiegħi qegħdin jagħmlu differenza għax meta tħares lejn miners. Miners għalija 70 miljun għal 7 miljun għamel ma l-Empoli mar jagħmel sombrero ma wiċċu. Allora ġejna kalkulati kif għatlek il-Juventus li għamlu ta' piċċi. Eżattu. Taraw fil-ġlida lik il-Juventus Jien ma narafhomx. 6 punti bejn Juve u Inter. Għadda ma narafhomx għax għandhom ħafna up and downs. Bas ma konsistenti. Il-coach m'għandux strateġija, il-fondi jbiddel kisum dejjem mitluf. Naħseb li għandhom il-potenzjal li jirbħu xi żewġ logħbiet jew tlieta mhux ħażin, però Dwar il-siex. Minu ta' Joseph Spiċċa Chris. Għalam il-kompetizzjoni jitkollna wkoll, ġifieri jitħadejlhom. Tinġi f'jew xaħat minnkom il-lejja. Sorry, nixtieq nkun naf, ċerti nies hawn ġewx qed jieħdu. Bir-rispett kollu. Qed nilgħab mod ironiku qed niċċejta u nixbilha. Jien il-minarija bir-rispett kollu qed jara lil Juventus jafu jagħtu challenge għalik. Jew qed jiekol xi jew fl-arja hemm xi ħadd li għandu xi sixra jew joqgħod xi appartament fejn. Dawa din 6 punti taħt l-Inter momentarjament. Għandek kalendarju diffiċli però, għalija konċej, il-kalendarju tal-Juventus. Sejrin ukoll. Christopher, aħna qbilna illi l-Inter mhumiex qed jagħtu l-prestazzjonijiet brillanti tas-sena l-oħra, hemmhekk qegħdin nimxek sewwa. Issa jekk eżempju l-Inter eżempju jiżolqu draw. U l-Juventus tirbaħ. Sorry? Hemm min-Napoli, hemm l-Atalanta. Tista' xi top tajba wkoll ngħid li ħajħdu dik l-Atalanta wkoll bil-Klim Gasperini tifaqgħalhom likwidi. Il-ġimgħatien hemm Juventus Atalanta. Eżatt, il-ġimgħatien hemm il-funzjon dirett. Konċej għalija. Il-ġimgħa d-dieħla nkunu nafu il-Juventus fejn qegħdin mal-fija jekk ovvjament jiġu draw jew jitilfu. Ovvjament ikunu mmissjaw it-trejn għal kollox. Mhumiex ħajgħamlu xi. Jien nara fuq il-lob individwali kemm kellna 27 logħba. Għalija l-ebda tim li jekk issemmu minn taħt huma kienu konsistenti. Le, 100%. Però għalhekk Tiġi draw mal-ġen. għal-dik nistax ngħid ma' ħajjek onestament. Għax kien hemm up and downs. Li ma tgħidx li hemm l-Inter l-unika waħda li hemm konsistenti, imma press għandha ħafna logħb u jiklu l-injuries fatturi oħra. Li jkoll m'għadhomx pas-sena l-oħra laqqas, ukoll qed inaqsu. U nemmen ħajnaqsu punti. Bħalma ħajnaqsu l-Inter, ħajnaqsu l-Napoli, ħajnaqsu l-Atalanta, ħajnaqsu l-Juventus. Issa ħafna konsistenti. Jiena naħseb jiena fuq il-ġobdejt nara fuq il-forums, fuq il-medji soċjali, kwota skudetto u mhux kwota skudetto jidher li din is-sena il-kwota diġà niżlet għal 83. Taqblu magħha? Min niżlet il-kwota fuq min?
il-kwota li t-tim kwota skudetto jgħidula kemm tim għandu bżonn biex jirbaħ il-kampjonat. Diġà waqa' tal-83. Ħanajdlek, jien naħseb li pereżempju kulħadd għamel għal u iwa pereżempju timijiet bħal Como, timijiet bħal Monza. Biex tiġi Roma Como ma' Monza, biex titlef mal-Como. L-Inter ġew Roma l-Monza, pereżempju, l-Inter ġew Roma l-Ġeno fl-ewwel round. Dawn huma affarijiet li titiżommhom f'moħħok. L-Inter ma niżlux fil-ground kontra Fiorentina fl-ewwel round. Jiġifieri jekk inti toqgħod tara anka ġrat lil-Napoli wkoll ta' mal-Atalanta kienu, ġifieri imma pereżempju mal-Como l-ġimgħa l-oħra jien nemmen li dak kien inċident minn u l-Como kellhom logħba tajba ħafna. Como tistajpin, Minn Deċembru daw żiedu il-kwalità tal-logħba tagħhom. X'anka rajthom kontra l-Juventus, rajthom kontra ir-Roma. Il-mod ta' kif qed iżidu logħba wara logħba qed isibu lil xulxin ħafna aktar. Il-plejers qed bla pressjoni u jmorru hemm u jilagħbulek il-logħba tagħhom. Ġifieri dawn mhux qed ifittxu l-Ewropa, dawn qed ifittxu s-salvezza u s-salvezza ħajjiksbuha żgur. Mela, nista' nżid xi ħaġa Antonello jekk jogħġbok. Vabbè, għala ma trid insaqs domanda lilek Karl. Però Mela, according fuq li qed naraw, naħseb it is more likely li Roma nispiċċaw Champions League milli li l-Juve jieħdu l-League. Għax il-Juve, orajt hemm 6 punti tajjeb, għal granti, tantkom raġun, matematikament jistgħu. Imma inti biex tieħu l-League hemm ħafna fatturi. Meta inti l-prem forward li għandek l-infaq 70 miljun għalih. Il-tifosi ma jridux jgħajru. M'hemmx naħseb ingredienti li għal-Juve biex jieħdu l-League. Issa, jekk issa jerġa' jidħol xi arbitraġġ favorevoli li jiena lil dawk jiddispjaċini ma nafdaħħomx. Somad niddeħlejna, dik issa storja oħra. Imma le, kellek tgħidli ċara li Juve jieħdu l-League. Il-League issa naħseb il-gwera ġiet delinjata bejn ġixtimijiet li għandhom vantaġġ l-Napoli u li Conte ġurdin xieħ u jaf x'inhu jagħmel u kull m'għandhom logħba waħda, differenza li l-Inter huwa tim kapaċi jirbaħ, imdorri jirbaħ u għadu xejn mir-rep plas li hija l-aqwa korazzata. Issa jidħlu ħafna affarijiet, imma definitely il-Juve tagħhom il-korsa skudetto ġifieri. U nixtieq li kieku din inżommu Antonello d-domanda għal meta jkun hawn il-ħabib tagħna Roberto De Brincat. Issa, fejn ġid insaqsi. issa, mela, jiena ħanerġa' nurikom il-klassifika hawnhekk, sinjuri. Speċjalment inti Karl. Mela, Roma 43, Fiorentina 45, Bologna 47. Din hija l-klassifika qabel Juventus Verona. Temmen li tistgħu tissiltu u takkwistaw post fl-Ewropa? Aħna, Iva. mela, b'ċertezza ngħidlek li fl-Ewropa deħlin skur. Ma nafx ngħidlek fejn. X'nixtieq Champions League. Champions League naħseb naqa' diffiċli. Naħseb naqa' diffiċli, imma Nidħlu fl-Ewropa? le Champions League. Le, dik hija l-iktar ħaġa. Sakemm ma tidħilx l-Ewropa League, imbagħad hemm għadkom. Ma ngħidlek l-iktar saħħa li ġaralna aħna hi li ġejna mal-Athletic Bilbao. Għalfejn għax dak tinsix li l-final ħassidem. Jiena jerġgħu il-Lazio magħna. Jiena onestament, Karl, ma nafx jekk kienx nastaġera jew le, però kieku beda Ranieri mill-bidu mar-Roma nemmen li anke għal-livell qegħdin jiċċelenġew. Le, tajjeb, kwota. Jekk ħanimxu bil-matematika, bil-logistika matematika u bil-probabilità. Qed il-lowway kieku. Ir-Roma daw il-ħames
minn bil-Deċembru law kienu l-aktar tim illi ipperformja qabel il-Napli u qabel kulħadd ġifieri. Kienu ġab punti. Aktar tim li ġab punti minħabba is-sempliċi raġuni li Ranieri naħseb illi ġabilhom ċertu tranquillità. Ifhimni Juric din ġimgħa wkoll tawh kif semma ħadd ieħor ġewwa l-Ingilterra qalulu illi huwa il-coach illi huwa l-ar coach li qatt kien hemm fil-Premier League, jiġifieri wera biċ-ċar illi postu mhuwiex għall-leli tal-coaching. Però ifhimni wieħed irid jistenna, wieħed irid jara x'għad semma r-refereeing qabel jiddispjaċi l-kbir li għandi huwa li dis-sena jekk hemm xi ħaġa li hija flop fejn ifhimni sena wara sena qed issir hemm il-komunikazzjoni bejn ir-referees u ma nafx donna ma teżistix u l-clubs u mija tajba xejn. Mija tajba xejn is-sitwazzjoni tar-referees. Ir-referees mhux qed jirreffjaw tajjeb. Il-VAR taxxaqa iktar milli. Le, hemm nuqqas ta' użu tajjeb tal-VAR. Christopher, ma rejt xi ħaġa issa, ma rridekx tieħu għalik. Però bil-Hezbol ta' dan freezing tapplika l-penalti ċar. Anke l-intenda l-penalti ċar nxuf dan. Kien hemm jorta spot illi dawk il-kriterji tal-iPad jekk inti toqgħod tara, ovvjament jiġi ammonit immedjatament. Ukoll jekk inħarsu daqsxejn lura fawl ikra ta' Rahmani illi ġiex minuti wara jidħol ukoll b'tekil daqsxejn kera fejn doveri naqqas ukoll milli jurih karta safra. Ġifieri ukoll noqogħdu sejrin kiefu. Ma jiena ma naqbilx qatt karta safra, naqbel mal-management fil-fejn jidħol il-mejda. Però il-logħba wara logħba, ġej, skużani Gordi, ma rridx logħba wara logħba qiegħed ninnota li ħafna dettalji is-Serje A il-faqar ta' refereeing li qed ikun hemm. Il-VAR qiegħed jafda lill-referee u r-referee qiegħed jafda l-VAR u mbagħad qed ikun hemm dan miscommunication u ħafna timijiet tilfu ħafna punti, jiġifieri jekk toqgħod tara hemm minn 13 il-Napoli tilfu xi 4 punti, l-Inter tilfu 13, il-Torino saħansitra tilfu 32 punt. Kont qed naqra. Jiġifieri grav. Ara, ħanejtek, jiena ħan nitkellem naqra fuq it-tip tiegħi. Mela. Daw l-aħħar tliet logħbiet Torino, Bologna u Lazio l-bieraħ. Mela. Mat-Torino u l-bieraħ nemmen li kien ħafna noħorġu xi ħaġa f'idejna. Kurjajna baxxa minn nies il-bieraħ u onestament ma nafx jekk taqblux miegħi jiena lija l-penalti tal-Lazio ma kellux jingħamel. Jien ma rajtux li kien penalti. Onestament, li jew dubjus ħafna. Ngħidlek għax tantu hekk onestament ir-referee ma kienx ħajtieħu fil-VAR qalu li kien hemm xi taċċ ma jistax. Espertu nagħtu ħafna jistgħu jingħataw ħafna iktar penalties ħafna iktar. Eżatt. Kontra l-Bologna tal-lum nofs il-ġimgħa kellna performance arming fal-Under 5. Però jekk wieħed jara l-gowl, l-ewwel gowl nemmen li kien offside u kien hemm il-ħtubilu. U t-tieni gowl mbagħad ġabuh li ħareġ il-barra mill-lajn. Jiġifieri kien hemm ukoll eżempju meta fl-ewwel round niftakar ċara l-Inter kellhom jingħataw penalti kontra Napoli f'sanzjon ta' ġew wieħed li olla jgħidu għax dik kienet żgur passata, ġifieri. Ġifieri jien onestament ma nafx il-VAR x'inhi tagħmel, ma nafx x'inhu xogħol għall-VAR u ma nafx fejn qed tinterrompi l-VAR. Ġifieri. Jien nitkellem fuq il-logħba li għaddiet sewwa naf li bħal-Inter ir-referee diskunta ħafna. Kien hemm ħafna kritiki rigward il-karti soħor. Li biex joħroġ karta safra dawwiela. U rigward l-episodji li kien hemm. Għax kien hemm penalties u mhux penalty u ħadd ma ħad deċiżjoni. Il-logħba ħalli għaddej
Fl-aħħar mill-aħħar daw jippenalizzaw anke li ħaġa ma tix karta safra. In-naf li kienet inkollu għaddejja fuq. Jekk daw jqogħdu jibqgħu jew ma tkunx karta safra jkun jew. Qed niġib eżempju. Naf li kien ħadd ma dil fuq għadilu. Mal-Udinese kellna penalty kontrina ta' uno. Ma dil-logħba ma tewwilniex. Hemm meġel u meġel. Ma nafx, ma kif qed jarawha u dwar kif qed taħdem ma nafx. Mela, wasalna anke biex nagħlqu dan il-programm. Mhux qabel però ma nieħu Gordon. L-aħħar aħbarijiet minn Napoli Club Malta. Ħajkonna pasta night lis-seb 22 Marz. Ħajkonna xi ħaġa interessanti. Għamlet ix-xirka naqdu ħejġu fejn il-klabb niltaqgħu u mmorru l-visti ta' tnejjes u wara mmorru niklu. U għandna xi ħaġa. Għamluhom il-mostra jew in ġenerali dduru? Le, ħaniltaqgħu il-mostra sewwa, u mbagħad se jkun hemm tal-linja u bass sewwa madna s-siġġiewi ħażewġ u nistgħu il-mostra u mmorru niklu. Ħaġa sabiħa qatt Interessanti. Nara kif nkun, fil-każ jekk m'hemm jekk ikolkom post naqgħod magħkom. Biex hemm bżonn. xi ħaġa li qatt ma saret min-naħa tal-ġan. U ddeċidejna li nafu għad is-sena. Għandna xi ħaġa oħra. Interessanti ħafna din. Dina weddilhom li niżvilhom illum il-klabb. Hawn kantant Taljan ħajjiġi Napolitan, Gigi D'Alessio, provaw ħinġibu il-klabb. Min-naħa tal-Aġenzija Maltin dawna l-go ahead. Issa kull ma fadal min-naħa tiegħu. Jiġifieri qed nistennew min-naħa tiegħu li Gigi D'Alessio jġidurna l-klabb ukoll. U naħseb li hija ħaġa ta' min japprezza. Morru sur direttura. Jalla jirnexxielkom, lejlek. Min-naħa l-organizzazzjoni tal-Maltin għal-kobrijaw. Ġifieri issa kull ma jonqos min-naħa tiegħu għax dan Fil-kaxu il-futbol. Eżatt, u meta tqis il-klabb Framej meta hu ġej il-ħinijiet għal-daw jaf jiġi ġurnata qabel u jaf jiġi jmur lek għall-kuntent billhom jemmentu xejn oħra. Dik iridu naraw. Min-naħa tal-organizzatura Maltin għalulna okej. napprezzaw jekk iżommuna informati fuq Mhux informat nuna biex tibbejja ejja. le għalhekk kull iżommuna informati Din ħaġa li ħaddiju tal-wieħed organizzaw xi ħaġa jekk Taljan. eżattament, u jekk ikollhom il-pjaċir jistednuna aħna nippruvaw nagħmlu dak kollu possibbli biex Skużani ħen daħallek ftit bifri inti il-boss imma Ġej. qed ngħid il-turu hekk. Gordon jekk ma jimpurtax għas minn il-ġimgħa kbira qed fakkarna biex għax perswas li di hawnhekk fuq dan il-programm dik li ħatamlu tagħmel ix-xirka aħna ħanejnu biex hija xi ħaġa sabiħa. Kien il-puttinu nħobbhom ħafna u nħobb min il-puttinu biss. Għandi dilemma għalfejn tradizzjoni bħal dik ta' ħames ix-xirka sfortunatament qed tiġi moħnuqa minn attività li l-iskop huwa tajjeb. Dejjem jinkun favur li għalfejn ta' puttinu ma jsibux dat oħra, skużani forsi ma jiena qalbi għandi ħafna l-artiġjanat, il-kultura u l-istorja. Issa kulħadd jaf li aħna trabbejna f'dal kult ta' ħames ix-xirka. Allura llum il-qatli Vesuvju ġibni fuq dawn l-affarijiet. Għax inħobbhom. Huma parti Naf li hemm kollox miktub. Hemm il-posters imtellajn, dak li jkunu tridu. Anke bat li fuq Facebook tiegħi I will share it for you għax ħaġa sabiħa. Mhux problem. Mixjin imma l-booking ġat il-lajn. Il-booking ġat il-lajn. Kien ħana kif ħankun suppost ħankun xi turnament l-Italja s-soltu bit-difens minn ġimgħa kbira. Imma jekk fil-każ niġi għax iġennuni dawn l-affarijiet. U hija ħassa li qed jingħataw. Skużani telliftek imma xi ħaġa li timlini bil-kuraġġ. Mela, grazzi il-Gordon, grazzi il-Chris, grazzi il-Joseph u grazzi l-Karl, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna.
Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber Room u Michael Smocher nħeddukom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għal-ħin ta' ma tkun qed intejnu lilna jieħdu tkun qed intejnu lilna wkoll nkomplu ntellaw programmi ta' level. Dal-programm ta' sijora ikun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna. Għal-daqsat tistaxteklu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu li bħala kamra sportiva noħorġu minn ġimgħa l-ġimgħa. Il-ġimgħa d-dieħla ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa kompletament differenti. Dan għaliex ser nkunu qegħdin nagħtu preview estensiv u dettaljat lejn il-kampjonat dinji tal-Formula 1 illi wasal biex jibda fil-15 Carlo Joseph se jkollhom break, jidħol it-tim tal-Formula 1 għal 15 ora, Dozarp, Pier Venna, eccetera, eccetera. Imma se jkollna servu responsatej mimlin daqs bajta. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, jien Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-kontu magħna illejla lejl tajjeb u ħsib.